Francis Farrugia, li 6 snin ilu kien involut f'inċident ta' traffiku li ħallih f'Siġġu tar-Roti u martu Anna laqgħuna f'darhom f'Raħal Ġdid, fejn magħna qasmu l-esperjenza tagħhom tas-servizz tal-infermiera li jiġi joffri kura id-dar stess, li fi kliemu komdu iżjed minn hekk ma jistax ikun. Dak l-iskarriġ kollu toqgħod il-mara tqum kmieni għax dawn l-ambulanza m'għandhomx li jlibsu. Allura jgħidulek mis-7 ta' filgħodu l-qudiem jafu jiġu fl-10, jafu jiġu fid-9 m'hemmx ħin. U llum jiġi nkun qiegħed id-dar hemm differenza enormi hu. Illum jekk isibnihaw Franz itla' waħda fis-sodda ħanibdilulek. U jagħmel kwarta ħdejja. Martu naqdet miegħu fejn qalet illi l-battikata ma kienx joħodgħu biss, iżda anke f'għamiltu. Kedda ħafna biex tlibsu tagħmillu għax huma jiġu tal-ambulanza u joħdu ħafna skariċ. Għalina ħafna skariċ għax tistennihom, ġifieri taħslu kmieni, mbagħad toqgħod tistennihom sakemm jiġu hekk. Qed tifhem dik issa differenti ħafna hux. Bid-bissima fuq wiċċ Francis ma naqax l-apprezzament tar-riżors uman, tant li qalilna lil kemmtejn li jgħid l-infermier tiegħu Kevin Holmes qabel jitlaq minn daru jagħtih kuraġġ. Barra li ikun għamillek ix-xogħol tiegħu il-kateter insomma, eċetera, eċetera. Mhux bniedem li ejja għamilt u talaq. Għamilna dawk il-ġiex minuti 3, Franz kif inti jtik naqra kuraġġ. Li naħseb il-pazjent ikun qed jistenna xi ħaġa li bniedem ikompli naqra miegħu. Fi żjara fid-dar il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearns qal li s'issa saru 10,000 viżita mill-infermiera fil-komunità fid-djar tal-pazjenti tal-uroloġija b'medja ta' 200 pazjent fil-ġimgħa. Dawn jeskludu viżiti li jsiru għal tipi ta' kura oħra bħal tal-ortopedija, tal-home antibiotics u tal-qwiebel. L-infermier ta' Francis, Kevin Holmes, fisser-magħna kif minn barra iktar kumdità l-pazjenti, is-servizz ta' kura fid-dar tfisser illi ma jinqabżux l-appuntamenti għaliex il-pazjent ma jħossux b'saħħtu biżżejjed biex joħroġ mid-dar. Appuntament, ovvjament huwa xorta l-istess, xorta għandek data u ħin, imma l-fatt li tkun ġejja hawnhekk ħafna drabi nimmissjaw ħafna inqas appuntamenti sakemm ma tinqas xi ħaġa straordinarja. Lili jew lilu. Titqis li l-isptar huwa post il-mart, għandek ħafna iktar ċans li taqbdek infection ġol l-isptar għal proċedura milli taqbdek id-dar. Dak huwa bonus ieħor ta' servizz kif qed nofru aħna li niġu nagħmlu proċedura d-dar. Il-Ministru Fern qal ukoll li dan qed iwassal għal inqas iffullar fl-isptar filwaqt li l-ispiża fuq il-Gvern qed tonqos bi 250 għal 60 euro kull pazjent meta l-kura tingħata fid-djar stess.